jingle bell rock. You're the best, That's what song you're simply the best. Għala ħajitlaq mill-ewwel ara. I call you when I need you, and my heart's on fire. Come to me, wider, wider. Instigajt namlu għaw. Jina ritornet bis-siri. Simply the best, better than all the rest, better than anyone I've ever met. Ooh, I'm stuck on your heart, and every word you say tear us apart. Baby, I would rather be dead. Antonella's the best. Wala, stażek. Mela, għawnek ġon għaddej għalli Ivan immorru daqxejn għawnek fuq il-mejda. Somma, madwar il-mejda, mux fuq il-mejda. Kisru. Idejja għawnek. Ġon, għawnek għed t-prepara, anti uġvera. Iva, Jina, għax fidej kien għalli. Manna loba taħraq il-lum, għax dejja minn zidu. Ġeja li, għala poġġa tal-izdizjonis. Dejja met home minn kuna, mettini dar tijaj. Mela, għalli nara sew għan il-bez nuċċali tal-bġin. Mela. Iva, naħna ma tanċin kelmu klilek, u darba għalli, isma xi darba nitkelmu daqxej fuq is-saqajn, da. Għetlu s-saqajn imma għetlu biex tibatti xerba ritratti koro, tifdagat. U l-ħin tal-ikel? Kem kod najdlek il-ħin tal-ikel. Imma, Ivan, kif tafu jagħmel parti minn band popolari ħafna, Bernie and Pod, u żminilu kont intervistajtkom, u xtaqt li niedok lura fi żmien. Kemm ilkom issa bħala band? Bħala band dinna mill-2015. Din band vera ġiet ċoċata. Jien kont naħdem ħafna mal-Ursolini, volontarjat, u għal-birthday tiegħi xtaqt nagħmel gig. Tajjeb. U l-Bernard huwa l-kitarrist tal-band, kont qed lus ma tgħinni nagħmel dal-gig u rrid nagħmel poster. U għadna san semmuħda li żemejn iċċajta u naqra. U jismu Bernard Bernie, u allura jimprestin podi għatratlu Bernie and Pod. U tlaqna, u għajtu kol ma dan kien li għadra mertal ta' xismu u Tiny Land, allura Bernie and Pod. U minn hemmhekk insomma bdiet l-avventura tagħna. U eżatt ftit xhur jew sena wara riġna l-ewwel diska Ħelwa tal-Aġeb. Bil-Malti tgħidli x'kien għażiltu bil-Malti. Jiena trabbejt f'ambjent u diski bil-Malti, kif taf ħafna ġimgħat ilu. ġew grupp The Followers, għaw papa tiegħek kien kitarrist tagħhom, allura tlajt nisma' diski bil-Malti. Tifhem li bil-Malti. U hekk għadna jinprovaw. U f'dak iż-żmien 2015-16 jisu kien hawn bands kantaw bil-Malti, kien hawn oħrajn li kemm ma kellhomx radio songs tajbin immens jikbu bil-Malti, però għadna ħnippruvaw. U ħriġna Ħelwa tal-Aġeb u sallu. Għamiltu hittu mal-ewwel. Jiena għadni nemmen illi il-Maltin ħobbu għam ħafna kanzonetti bil-Malti, bil-lingwa tagħna, min jgħidlek għax għandna lingwa ħarxa, jew għandek meta tiġi biex tikteb u ħad tikkomponi kif ħad poġġi il-klima għax il-vokali jilagħbu parti ħafna importanti ħabba u li tqabbel u li ma tagħmilix għana li toħroġ minn poeżija li mhux daqshekk faċli, mhux daqshekk faċli. Kif bdejtu mixin raf tidu ħanaraw fil-fatt taraw nekka jibda il-filmat. Ġi meta tiġi mbagħad illi mela għandek kanzunetta imma titpoġġi għallum saret drawwa li ikonna music videos ukoll. Kemm aktar tħoss inti li anki fuq social media aktar jagħmel impatt milli sempliċiment qed nisimgħu il-kanzunetta biss. Ekku, importanti anka li inti ġġib id-nies dawk li qed jiffollowjak miegħek. U li dejjem iżżomm saqajk mal-art fil-mużika, li inti ma tħossokx li il-ħaq kien, fil-mużika dejjem hemm x'titgħallem, dejjem titqba titgħallem, jinsallum il-ġurnata għandi nieħu l-lezzjonijiet tal-vuċi wkoll.
L-lum qed nieħu pjaċir li qed inkanta ma' nies bravi iktar minn ilhom fix-xena f'dawn l-affarijiet. U hekk huwa sabiħ ikun hemm din l-armonija bejn il-mużiċisti wkoll. U dan il-video ħelwa tal-aġeb ħadnieh kemm ġewwa Malta u ġewwa Għawdex. U l-istorja titratta fuq tfajla. Li l-ġufni tagħha tifaħħara fuq kollox. Kemm tkun marbuta t-titlu tal-kanzunetta u l-kliem ħafna kantanti li jkunu anke kantawturi, tkun dik il-kanzunetta ikunu għaddejjin minna, fis-sens kif tkun qed tħoss. Jiena meta nikteb id-diska kitbilna Wayne Farrugia. Kien hemm xi arranġament żgħir ukoll minn naħa tagħna, però bħala mużika milni aħna. Huma meta nikteb il-lirika dejjem kunu aspetti fejn jew ngħaddi minnhom, jew nisma' in-nies kwa ngħaddew minnhom, jew nara xi ħaġa għaddejja fit-triq u taspirani, qed tifhem. Ħafna mid-diski huma hekk. Din tlaqat ħelwa ħafna din-diska, fil-fatt meta jisaqsuna biex ndoqq f'xi tiġijiet tkun id-diska tagħhom tal-ewwel żifna. Kuntenti ħafna fej waslet. Tħossi li forsi ħafna mill-kitbiet donnom aktar jikbu fuq il-mara milli fuq il-raġel. Diski romantiċi ħafna drabi jagħmlu iktar xejn hit. Tħossar ma diġi li. Ħafna minn nisa jitfaw dik. Forsi kollha xi marat li tkanta lir-raġel issa bil-malu. Ukoll. Però daw id-diski li anka il-noti li qed tisma' il-tip ta' melodija hija tal-widna ngħidu aħna. Tifhem, jiġifieri it's all round there. Ħanibqgħu għaddejjin għaliex imbagħad wara ħelwa tal-aġeb bdejtu taħdmu wkoll fuq kanzunetti oħra. U dejjem qisu nqala xi ħaġa biex wasaltu biex tikbu xi ħaġa oħra. Eżatt wara ħelwa tal-aġeb. Fl-aħħar ta' Novembru ta' dik is-sena stess, kont vera ma niflaħx, kelli xi rieħu kien għadu ma kienx il-Covid. Kelli rieħu vera kont ħażin. U f'45 minuta ktibt id-diska tal-miliet, intu jien dal-miliet. Fejn naħseb jew kont qed niddillire jew kont vera ħażin li ħaditni lura fi żmien. Fi żmien fejn jiena qattajt tfuliti man-nanna tiegħi. U l-iskola kont immur, il-Marsa, il-mużew id-Dutrina u nara l-viżjonijiet. Fejn niftakar fit tfuliti f'dawk il-ġranet tal-miliet, kulħadd kien ferħan biex ġaru ħalli nżejnu klassijiet. Ekk, anka meta morru l-mużew nirbħu tuna kbirjet tisma' tirbaħ xi ħaġa jew xi bambin jew xi ħaġa bl-arkett, qed tifhem. Il-qudiesa ta' nofs il-lejl fejn grupp ta' abbatini, imbagħad wara immorru id-dar nieħdu xi ċokkolata sħuna jew kellha mbuljuta jew xi pudina, tifhem. U jew mbagħad nistennew idoq nofs il-lejl tal-24 ta' Diċembru biex morru taħt is-siġra r-rigali. Però mbagħad ftakart ukoll li anka kien hemm nies viċin tagħna li ma tantx kellhom miliet sabiħ ukoll. Li tilfu dawk l-eżis tagħhom li xi kultant il-miliet jaqbeż dik id-dema wkoll. Però il-miliet huwa żmien ta' għaqda, żmien tal-familja. U li naħsbu anke f'ħadd ieħor. Anke minn il-miliet ma jħobbx, ma fl-istess ħin tħoss dak l-ispirtu li n-nies dan iż-żminijiet jagħmel dak il-pass iż-żejjed biex jgħin dak li jkun. Kummenti verament sbieħ fil-fatt kultant il-materjal id-dinja materjalista qiegħda tieħu over u inħossu ħafna aħna bħala xandara kemm għandna nkunu responsabbli għal dak li aħna nuru u dwar xiex nitkellmu anke fuq il-mezzi tax-xandir. Ġifieri jekk aħna insibu bilanċ bej dak li qed iferraħna bej dak li hemm mit-tama għaliex fejn hemm mit-tama mhux vera hemm il-ferħ u l-kuraġġ jekk ħajkonna aktar affarijiet negattivi ta' dwejjaq ta' biża' irridu n-nies illi min qed jarana u jismana intuhom bilanċ għaliex jekk aħna iktar dak li kun jiena dejjem kont nital isma' il-televiżjoni għandu jkun entertaining, jiġifieri li nies qed jieħdu pjaċir jarawk. Twassal xi ħaġa pożittiva importanti. Il-mużika hija minn nafisha pożittiva, però anke hija responsabilità wkoll tal-kantant u tal-band li joħroġ dak li hemm ġo fih, li jwassal lin-nies isma' hemm messaġġ ta' tama. Ikunu nafu x'qed jiġri madwarna, imma hija ma nieħdux ċaġa li tieħu over ta' dak li aħna rridu ngħixu ħajja waħda biss għandna, ħajja mhix twila, ejja ngħixuha l-aħjar li nistgħu. Ħammorru
Inkomplu dan il-vjaġġ tiegħek issa. Bat is-sena ta' wara ħriġna daqsxejn mużika jive, rockabilly, umdur wisfen. Fejn ukoll titratta dwar kopja, tajjeb. Mbagħad wara umdur wisfen ħriġna daqsxejn diska. Qas nista' ngħidilha malinkonika ma ta' riflessjoni. Nieqaf ftit. Ukoll. Bħal xi ftit mid-diska inqum imkisser f'nofs tal-lejl. Nitlu f'ħafna ħsibijiet li saru stejjer, moħħi mimli vuċijiet. Hawnhekk qegħdin nara. Fejn xi kultant nifqu f'xi ħaġa li tkun qed tkissirna. Neħlu fiha. Ma teżistix. Tant nemnuha li kważi ssir realtà. Ekku. U għalhekk parti fir-ritornell jgħid nixtieq ngħix dil-ħajja u ninsa. Mbagħad hemm jisu d-denial, nixtieq ninsa il-mistoqsijiet ħalli nifranka tweġibiet. Tifhem, u ċertu diski li nikbu kważi ħafna diski nikbu huma messaġġ ta' tama. Tajjeb li huma ħajja u huma realtà li jgħixu ħafna nies ukoll. Ġifieri. Kultant vera jiġu affarijiet li jkunu forsi dak li jkun ta' xokk, ta' trauma, imma ma tistax teħelem. Għaliex hekk teħelem m'intix ħadd timxi l-qudiem, inti tibqa' fiduċjuż illi hemm xi ħadd li jieħu ħsiebek ħajġi xi ħaġa li ħadd inbidel ħajtek, jiġifieri dejjem importanti dik li nagħmlu kuraġġ u nagħmlu kuraġġ il ħadd ieħor. Dan wieħed kollha jogħġbuni l-kanzunetti tagħkom, però meta rajtu u jiena wkoll kont għaddejja minn diffikultajiet tiegħi fis-sens u verament toġobni u tfakkarni kont qed tisma' kanzunetta u tfakrek persuna, tfakrek sitwazzjoni. Eżempju nieqaf ftit. Kemm nieqfu aħna? Ma tantx. Li tieqaf ftit x'inhu għaddej madwari. Hemm bżonn nirrilassa ftit, hemm bżonn nieħu break. Importanti wkoll. Ekku, qed nisma' ħoss ta' mobile bħalissa għaliex kultant imma il-mobile qed jieħdilna ħafna mill-ħajja tagħna għaliex mela jew irċivejt messaġġ għandek jew WhatsApp, jew Messenger, jew nidħlu Facebook u neħlu, jew messaġġ propju, jew imma il-ħin kollu tista' toqgħod fuq il-mobile u jekk ma tweġibx mal-ewwel, pjuttost qisek qed tagħmel xi ħaġa ħażina. Ġifieri isibuk x'in iridu tkun fejn tkun u trid jerġa', ġifieri demanding ħafna. U ħudu ħsieb ukoll illi anke tmorru d-dar, qabdu itfuh, jew għamluh silent u jtisma' dan huwa ħin għalija, huwa ħin issa għall-familja. Il-missier li kellu ġurnata xogħol, issa mort id-dar ingħaqad ma' wliedek mal-mara, gawdi t-toma tal-ikel bnin. U dak li rridu aħna nibdew ngħixu aħjar u ngħixu l-mument. Inkomplu aktar, għaliex storja tiegħek sabiħa ħafna. Tajjeb, imbagħad mis-sena l-oħra ħanitkellem ftit fuqhom dawn l-affarijiet, għaliex imbagħad il-qudiem ħajkun hemm iktar informazzjoni. M'għandix dubju, iva. Mużika tal-festivals, ħanitkellem ftit biex anka nkun ferma sħab il-kantanti l-oħra li kulħadd ikollu l-istot tiegħu. Tħallna fil-festival ta' mużika sena l-oħra bid-diska Ħudni lura u kienet esperjenza mill-isbaħ, kien hemm ukoll ħabib tiegħi hawnhekk Ġejenville flimkien mat-tifla tiegħu, kienet esperjenza jiena ħankun onesta, aħna qabel konna Sanremo fi frar nistenna imma maħna mal-barranin. Mux ħalejtek naddu kapaċi daqs il-barranin. Production tal-bliħ kienet. Ekku, l-organizzazzjoni kollha. Festivals Malta. Mul-kantanti kollha u l-awturi u kompozituri għax drabi ninsewhom. Il-kantanti li naraw. Il-tim kollu n-nies backstage li għamlu sound. Għamlu produzzjoni tal-bliħ. Vera, u kull diska li kien hemm kien waslet messaġġ li kollha kienu għal qalbi. Nista' nagħmilek mistoqsija, ħanisimgħuha u mbagħad wara nagħmilek il-mistoqsija biex nagħlqu wkoll din l-intervista flimkien. Ejja narawha flimkien. Dak iż-żmien li ritwal it-tnejn flimkien. Naħseb fikum mixi xaddejn u għal-moment żgur flimkien ġrejna, hemm ġrajiet u avventuri, ħafna lwien, ħafna kuluri x'kien hemm bejnietna tnejn. Kif għaliex daqsejn, kemm nixtieq li għadni ħdejk, għożm ħelum
kif ħallejt, xi kultant ngħid li tradejt, qarat bi qarat bla waqfejn. U hemmhekk allura f'dak il-filmat ġeddejt lek il-memori. Il-memori. L-aħħar mistoqsija kif għatlek il-fej qed ħares qegħdin noqorbu lejn l-aħħar ta' din is-sena kif kienet għalik xi tfisser għalik is-sena 2021 u nħarsu l-qudiem ukoll għas-sena 2022. Ekku nħares lejn dejjem nipprova nkun pożittiv, li dejjem nistrieħ, importanti li nistrieħ għaliex jekk inti tkun għajjen ħafna l-affarijiet ħajsiru ta' bil-fors. Ekku, u li dejjem li nimxi dejjem ma' dil-golden rule, li nagħmel il-ħaddieħor dak li nixtieq jagħmlu lili. U dik hija t-triq għal kollox. Ekku. Dak l-aħħar kummenti għak jina nirringrazzjak inti ħatibqa' magħna hawnhekk għaliex is-soltu miegħek biss inkun imma illum il-programm wett lit-telespettaturi li ħajkun programm illi ħanieħdu pjaċir nitkellmu flimkien ħafna drabi forsi ġieli naqbżu ftit il-ħin mill-intervisti u ma jkollix iċ-ċans li nitkellem magħkom. Allura llum il-programm se niddedika għalek. Se jkun hemm ġranet oħra wkoll li ħajkolli ċans insir nafkom aktar nieħu pjaċir ħafna u ħafna nitkellem niltaqa' magħkom fit-triq nkun xi avveniment u verament timlew li qalbi u nieħu pjaċir immens. Tagħmlulna kuraġġ biex aħna nibqgħu nippreżentawlkom u nipproduċulkom programmi dan it-tip. Intant, ftit reklami u ejjew għaliex il-kbir għadu ġej jibqgħu hemm.